Wara li fl-aħħar xhur ġimgħat il-pubbliku kien maħsud b'ritratti ta' ġrieden fl-ansa tal-Pulizija tal-Ħamrun u, tal tal u f'liema kondizjonijiet kienu qed l-uffiċjali, il-Korp tal-Pulizija issa ħabbar li l-ansa tal-Ħamrun setkun tkun qed temporanjament bla li jsir xogħol estensiv ta' rinovar. Din tal hamrun ni wahda mill-aktar ansis importanti u kien ilu snin jinħas il-bżon li jisir xol f'din il-binjam. Sa kem jisir dan xol il-publiku se jkun jista s servizzi tal-polizija tal-distret minassa temporanja li se titpoġġa fi pjazza San Paul fil hamrun Fil-għant li servizzi tal ufficio se jiġu relokanti għan lasta tal-pjeta li tinsab biswit li sptar san luħam. Skons arja uffiċjali, il-servizzi tal-polizija tal-komunita fil-ħamru se jibqa d normali.